nilqakom għal programm ieħor politiko. Illejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' il-Klint Kallejja l-Viċi Kap tal-Partit Popolari u ħdejja għandu wkoll il-Mario Camilleri. Mela, illum ħaniddiskutu daqsxejn fuq l-Ewropa u xi issues li għaddejjin bħalissa madwarna. Klint, nibda bik, forsi tgħidilna xi ħaġa żgħira fuqek. Hemm ħafna x'nista' ngħidu hemm ħafna fiex nespandi. Jiena spiċċajt fil-politika għaliex rajt li l-issues vera li kienu tikkonċernaw il-nies ta' kuljum ħadd ma rid jitkellem fuqhom jew l-ebda partit ma rid jindirizzhom. S'intendi għax hemm vested interest minn naħa ta' tnej fej l-ewwel il-pappa biex niftehmu. Hemm affarijiet li qed jaffettwaw lilna wit kif taqbad tajt ma' kull aspett ta' ħajjitna u minn hemmhekk jiena ddeċidejt li nibda nagħti il-kontribut tiegħi u ħsibijiet tiegħi ġifieri u minn hemmhekk inkun nista' speċi ta' nagħti ħsibijieti fuq kif sejrin u anke xi ideat fuq x'nistgħu nagħmlu ma nagħmlux. Jiena m'iniex bniedem li qed ingerger nista' ngħid alright imma nistgħu nagħmlu hemm soluzzjonijiet għal dawn l-affarijiet li jistgħu tista' ssir hekk, tippreżenta dejjem options. Bħala individwu jiena bniedem sportiv, nipprattika l-boxing, ġifieri, nagħmlu bħala mod kif niċċanelja l-issues tiegħi, dan kulħadd ikollu l-issues tiegħu jkollok bżonn il-venting out. B'daqshekk għax hemm daqsxejn ta' stigma għax tagħmel il-boxing ma li jaħsbuk xi kiesa ħodha l-affarijiet far from it. Anzi inti iktar ma tiġi struit grazzi Mario tal-kelma, fid-disciplina. Iżjed titgħallem kif inti tagħmel dak li jsejħ bl-Ingliż emotional management. Qed tifhem jiġifieri tkun f'kwalunkwe sitwazzjoni, titgħallem inti il-fighter effettiv mhux l-iktar wieħed li tisħonlu rasu, il-fighter effettiv huwa dak li jżomm kalm. Qed tifhem għax minn hemmhekk qed jistudja l-logħba u actually boxing tista' tqisha logħba ċess. Hemm ħafna moħħ fiha l-ħaġa. Għandi n-negozju tiegħi jiġifieri qiegħed fis-settur tal-kostruzzjoni, ir-renovation u r-restoration. Aħna nemmnu ħafna fil-binja u l-sena Maltija. Hija waħda mill-affarijiet li drives us forward, ġifieri qegħdin jien kollega tiegħi Carlos Kirkop illum ma setax ikun jagħtaw. U minn hemmhekk aħna ngħaddu diversi proġetti lil nies li kapaċi jaħdmu x-xogħol. Ġifieri l-għodu stess kont qiegħed on site fejn hemm gallerija mill-antikja u biex niftehmu tal-linja biex tiġi restorata u ħadna anke xi filming biex nkunu nistgħu nuru l-proċess huwa format educational tal-proċess bil-bidu sal-aħħar mela għandek il-bieb jew il-gallerija jew whatever tinbidel u għandek kif imbagħad tiġi strippjata u l-proċedura kollha sa mbagħad għandek il-final product. Dak huwa l-affarijiet li spiċċa nagħmel mal-data kuljum. Apparti minn hekk għandi sajb saħħitha ħafna ta' mentorship jiġifieri, għandi proġett f'moħħi jirrigwardja gym. Però ħajkun ġim partikolari iktar milli ġim għal weight loss u dal-affarijiet li għalkemm xorta jiġu indirizzati, ħajkun iktar nies li forsi għaddew minn xi traumas, jew forsi xi kellhom hard time, jew forsi qegħdin bħalissa in frustrating situation. U hemmhekk again qed nikkreaw dak il-ħaġa fejn jkun hemm dik in-naqa venting out. U inti tajt orrejt mela jiena din li xu di li ħaġa li tiddejjaqni u through training nfejjaq lil nifsi, basically. Nisperaw ġibt Tajjeb, mela. Issa, Mario, ovvjament, għafu minnu għakamil darba kim maħna ġewwa l-program, mela ħammorru għall-ewwel domanda. Enti nisimak spiss tikkritika l-liju kif miexja bħalissa fuq diversi issues. Għalfej tagħmel dan. U inti mbagħad Mario tara taqbix miegħu jew. Mhux problema. Nagħmel da għax għajjejt partiti laqa. Partiti kuħadd trid jinoġib u l-ħadd trid il-pożizzjoni hemm fuq. B'eċċezzjoni ta' ftit li naf li għandhom actual viżjoni li jekk ikunu hemm forsi jagħmlu xi tip ta' differenza. U dil-ħaġa li aħna rridu noqogħdu senior si u li għalija mill-perspettiva tiegħi u anke fl-attwalità aħna ġejna kolonja ma nistikjaħħix u ma niflaħix. Jiena li għaliju istituzzjoni li għamilt ħafna riċerka fuqha. U di l-affarijiet li dejjem qatt u ħadd mill-ebda partiti ma jippreżentawlek l-affarijiet kif huma. L-istituzzjoni tal-Ewropa qiegħda hemm mhux fl-interess tal-individwu jew in-nazzjon. L-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea qiegħda bl-interessi tal-mega corporations li hemm imexxuha wara l-kwinti. Di mhix xi sigrit kbir, jiġifieri għandek big banking, big business, big tech jiġifieri tal-digital u l-computers u x'naf jien.
U għandek oqsma oħrajn li jridu dejjem jippuxjaw leġiżlazzjoni fuq il-poplu ta' kuljum għall-interessi u għall-profitti tagħhom. Ġifieri, inna naċċell l-Unjoni Ewropea diki, ġifieri, m'hemmx fiex titfixkel, plus hekk hija istituzzjoni dittatorjali fejn inti fil-verità aħna sabbilli ntellaw 6 minni sem fuq. Mussa nagħmlu issa kettajt drop in an ocean. Mussa tagħmel dak l-effett li fil-verità jista' jħalli, imma rħila. Allura jiena nħossni li jien bħala average Joe għax jien ħadd, ġifieri jien mhux nipproġetta lil nnifsi isni xi granke jew xi know-it-all dal-affarijiet, però dak li naf u jien ċert fuqu, ġifieri. U di jien ma nistikjaħkiex, u speċjalment meta għax lajt tajjir li ma ngħidlekx, wara vvota xi vada, ma sorry ta'. Mela inti jekk bniedem preżenta lek mod imma mbattak xi ħaġa oħra, allura m'għandekx dritt tikkomplejnja. U jien issa mhux nikkomplejnja. Issa rrid nerġa' naqbad fit-triq tal-vera leaders li kellna Nerik Mizzi, Borċ Olivier u Domin Komintov għax jien m'iniex partiġan lax naħaw laqas oħra. Qed tifhem fejn jagħmel ħażin ħanajdlek dawk għamlu l-ħażin dawk u l-oħrajn bla kuluri. Fejn għamlu tajjeb ħanajdlek isma' dawk għamlu tajjeb again bla preġudizzju bla kuluri. Ġifieri hija f'dik is-sitwazzjoni. Ironikament, il-nazzjonalisti jaħsbuni laburist u l-laburisti jaħsbuni nazzjonalist. Imma fil-verità, I represent the voice ta' nies barra li mxebbajn mit-tnejn, u nek forsi Mario ħajqbel miegħi, ta' no vote, hemm 73,000 vot ruħ li jew ma ġabrux il-vot jew ma votawx l-aħħar elezzjoni. U dan surveys jidher li numru ħajikber. Allura mela jien m'iniex qiegħed waħdi, so to speak, m'iniex qiegħed parla fl-arja, sa m'hemmx għalfejn kulħadd jaqbel miegħi f'kollox, però naf li hemm nies li diżillużi bil-partiti kollha. Jew bil-partiti kollha, sa tajli inti m'intix qiegħed bħala membru ta' partit ukoll iva, ma jien dan il-grupp dan il-partit kien li tani l-vuċi u tani l-opportunità nitkellem minn livell quote unquote politiku dak li naħseb nemmen jien. U għandna il-prinċipji very much aligned, ġifieri għalhekk imbagħad iddeċidejt li I make my voice heard biex niftehom. Ente Mario, x'taħseb fuq kif inhi mixja fil-preżenti u x'waduna meta tħannax dik il-vereda. Semma diversi punti. Issa jiena fim l-Ewropa l-ewwel qed ivvotajt liha. Ġifieri ivvotajt liha għaliex fil-bidunet tajjeb għal żmien 2000 fil-filijiet iċċekkjajt għadak iż-żmien kien hemm Simon Busuttil. Tajjeb fil-kap tal-IVA. Tal-IVA. Propaganda. Aċċett, ma kienx fil-kamp tal-IVA, ma kien. Ma kien. Ma kien qed jippuxxa da. Ora daqsxejn l-standards li personali kif ħajoltuni. Mhux hekk. Ġifieri Mhux hekk. dik l-ewwel rajt ondonajt illi mhux ħajkun jaqbel li personali nidħol fl-Ewropa dak iż-żmien. Għal diversi standards, imma once li mbagħad ħanna fl-Ewropa x'għamilt jien. Aġġornajt ruħi u l-negozju tiegħi biddirtu u għamilt l-standards kollha li dew jirrikjedu l-Unjoni Ewropea. Dak iż-żmien kont immur diversi unions għajdulhom isma' għajkonna bżonn il-petrol stations għax jiena fil-kamp. Il-petrol stations iridu immorru għal namlu il-VR jgħidulu l-Vapor Recovery Units. Tajjeb biex il-prinċipju li dejja tajba. Ġifieri inti waqt li qed tagħti il-fuel il-gas tiegħu jinġabar lura jidħol kemm il-karozza waqt li għandek il-manka il-nożel jitfa' qed tiġbed il-fumes tal-fuel tal-petrol f'dal każ għax id-diesel m'għandux. U waqt li l-Bowser jintela minn taħt. Sewa. Mhux minn tela minn fuq. Ġifieri u ħajitfa' u mbagħad għandu l-makna li tiġbed il-fumes lura u tmur ġattan. Il-fumes ħaġa jsiru fuel. Ġifieri l-idea Recycle. Ġifieri l-idea u l-standards huma tajbin. Issa, il-problema kienet imma tittonfoq ammont konsiderevoli ta' flus. Mhux hekk? Tajjeb, kont bajt nixtieq il-juni ngħidilhom isma'. Minn kien Vince Farrugia. Dam isma' dawn irridu jsiru. U inti fadallek biex isiru. Vera jien fil-2005 taħt il-permess. 2006 bdejna. Mhux hekk? Tajjeb, imma illum wara xi 2018 mbagħad kulħadd bidi jarranġaw jaqla għax indu nagħmlu ħaġa mill-standards. Imma dak iż-żmien. Antiċipajt minn qabel. Ħafna għax kont naf ġej. Mhux hekk? Issa. Mhux hekk. Għalhekk l-Unjoni Ewropea hija tajba fl-istess ħin tajba fl-istess ħin ħażina għaliex l-standards li l-Kommissjoni toħroġ huma tajbin. Tajb ħafna minnhom huma tajbin u jiena naqbel ma' ħafna standards.
Imma ovvjament il-pajjiż ħajjoħroġ il-flus. Isma' Jew inkellek ma jkollux għajnuna. biex ma nkunx purposely kontra. Jiena mhix kontra l-standardization, mhix kontra li jkollna l-oġġett ikun professjonali u effettiv u effiċjenti u dal-affarijiet. Ma konna ħanamluh Clint. Konna ħanamluh taħseb inti li kellna hypothetical question, man, li Inti laħseb taqbel ma fair competition. Li fil-verità ma. competition mela, ma għawx li monopolju għaw. Monopolju għaw. U jiena ħanajlek 2010 kon naħdem dar l-Ewropa u kelli ġejt cross materjali ma ridu jżommu ħaxħax. U rajt in-nies li deħlin hemm. Qed ngħidilkom tal-big business inkluża f'Malta stess. Lista ta' nies li ximkien f'xi arkivji tiegħi għandi ta' nies li kien hemm u kollha biex jaġevolaw lilhom. Dan appella mela ħu pereżempju l-kostruzzjoni, mela għandek għandna il-mostri ta' kuljum biex niftehmu tafu minn huma biex qed insemmihom. Permess joħroġ left right and center, ħu bħal pasta żata li hemm kif għamlu b'tal-ITS biex niftehmu. All right. Mela daw, all right. All right, mela permess joħroġ bla. Mbagħad tmur inti biex tagħmel naqra kamra u daw jaqlawlek f'wiedek u jaqlawlek qalbek. Mela double standard men. Issa tajli da m'għandux jaqsam l-Unjoni Ewropea f'dil ħaġa li għadni kemm semmejt per se. Le. Imma meta tara l-ħaġa globali, mbagħad kif tibda tara l-affarijiet kif qed jaffettwaw lilna, ħoddu s-sitwazzjoni tal-Covid, ħoddu s-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni illegali. Min fejn ġejjin dal-affarijiet? Min fetaħ il-bibien 2015? Għax jgħidu mhux ħobbu l-Unjoni Ewropea, s-soltu bċiela li jridu jiddefenduha. 2015 Merkel fetħet il-bibien all out. U lil-min jgħidilhom li bħal mamlu Hungary u bħal mamlu Poland. Jagħmluhom estanzjoni. Eżatt. Mela allura you're bullying me politely. Il-biċċi għadin ġifieri il-poplu. Ma passar il-poplu ħanejlek ħafna il-poplu jidħol minħabba l-standards. Dak iż-żmien jistakalhom jgħidu n-nies, ma ħniex l-Ewropa fiha ħafna standards. U għatuna wkoll biex ngħidu kollox pagi ħafna ħjar li fil-verità ma ġi xejn. Isma' jiena ejja ngħidu direttament. Intom kont jien iktar wieħed żgħira hawnhekk. 2003 kelli 18 kont għadni kemm akkustajt il-vot. Jiena il-background tiegħi kulħadd għandna Blue, PN, Ewropa, konni dejjem kont mitħla sew ġifieri kollox rajt u smajt. Allura mbagħad bekk ħadd daqshekk kontra għax naf x'wedu. Eżempju tal-kaċċaturi u tan-nassabi, niftakar karta. Fenek Adami f'mass meeting partikolari minnhom ta' Sliema isu l-bieraħ. Jiwiet il-kaċċaturi sejmu ħajntmiss bl-Unjoni Ewropea. Kustjoni oħra, bla bord, imbasta għamlu il-disa nisbniġu għalija naf. Imma imbasta għemżu għalli l-Unjoni Ewropea mux. Għara l-pressure li jtipruva jgħamlu. U niftakar u kollek, mux sejjer zbal, imma ma naħseb sejjer zbal. Minn għalija Simon Buzotti il-meta kien jagħmel dik il-kampanja kienu qasmu li fledda qabel votajna. Iwa daku. Jekk ma nidħlux ġoliju, ħan intefgħu mal-ara Pollivja. Għara kif ġejn issa. Kif tagħmel għallhom di jgħidu l-razzizmu. Fil-verità, l-idea ta' Svizzera fil-Mediterran, dak iż-żmien kien taħdem. Jew forsi kien tista' taħdem. Imma illum qegħdin fl-Unjoni Ewropea. Biex tenqala mill-Unjoni Ewropea mhuwiex daqshekk faċli illum il-ġurnata. Ġifieri kważi ngħidlek li usul imma taqblu li ngħidlek li imma taqblu li għalkemm jiena potajt. Esso ġuċi, għaxxe, inti tittaħdem jiena kif għattilkom il-background tiegħi ġattilkom x'inhu, ma jien nuża l-modell tal-Perit Mintoff, issa love me or hate, miex ġivieri. Ma Perit Mintoff. Perit Mintoff, jien miex nqabbal li nifsu. Miex nqabbal li nifsi miegħu ġivieri, għax kien bniedem viżjonarju kien jaf x'inhu ġej from A to Z. Jiena sa miex Alfred Sant, sa mieli lilu. Għax li kien Mintoff daħħalna fl-Ewropea. Ma dikx qed jgħid Alfred Sant. M'għandu raġun. M'għandu xejn, m'għandu xejn. M'għandu raġun minn se jagwanna. Għax jiena naf eżattament x'qal u kemm afżana from A to Z għal mhux għax outright no. Ma min ivvota kontra l-partit. Però m'għandux jaqsam. M'għandux jaqsam. Allora inti għandek bniedem għandu jwaqqa il-prinċipju ħabba l-partit. Jimma mbax dara. Imma le, I'm sorry, issiex argumentu Alfred Sant għadu bil-dadi għalieħu. Ġifieri, issa nitkellem momentu fjal. Jiena nemmen li Alfred Sant għandu raġun. Għalkemm dak iż-żmien kont nemmen li Alfred Sant għandu tort. Għandek kull dritt. Jekk toqgħod tara u tisma' għala vvota le għaw għall-gvern Mintoff. Tibda tirrealizza ġas ma rridx l-ebda biċċa minn Malta ma tiġi minn bjorra. Imma sa dar reżenja. Imma le, ċeda l-prinċipju tiegħu. Tittara, u naf minn nis minn ġewwa da, u l-Labor fil-96 għalulu begjawh erġidħol ma ħanarġgħu nġibu it-tricities biex niftehmu. Għallhom iwa imma bil-kondizzjonijiet l-ispeċi ta' kekk u hekk. U seta' għamilha qabel waqqa l-gvern ma miliex. U san tefgħu frokna.
l-Dominko Mintov, tefaw frokna, u kellu jagħmel li kellu jagħmel. Ma kif jgħidu, Ma di mhux inutile argument pjanġera, tajba. Le, u latta versato. Santu Ġifieri- bniedem ma se bravissimu, però mhux politiku. Mhuwiex, Dik il-ferra mhuwiex. li U mhux Dominko Mintov biss, kien hemm Carmen ukoll. U l-ispjegazzjoni tal-Unjoni Ewropea rigward ta' Mintov u da tistgħu taraw hemm ġixta fuq il-YouTube, wieħed Joe Grima live u li ieħor fuq xara bank. Le, kien jagħmel diversi laqat. qabel konna nagħmilhom il-programm tas-CNI Eżatt, dak u kien jispjega Carmen u dak iż-żmien kon ngħid il-verità bejni u bejn ruħi x'il-madu fiet jgħidha l-bniedem, Ma kollox minnu. però ma tgħadda żmien illum tista' tgħid li kellu raġun f'kollox prattikament għax daw gidbu fuq li gidbu Fuq li gidbu. li dik. Issa, Voldri, intom, bħalissa eżempju, l-Ewropa qed titmexxa minn von der Leyen u Mezzola. Xi pjaċir. Issa daw, iridu, iktar tkellmet von der Leyen fuqha. Kem titmexxa ġifieri. Ejwa, jirrappreżentawha. Imma il-Parlament l-aħħar mill-aħħar jażel. Ovvjament, il-liġijiet huma jippuxjaw Is-saħħa tal-Parlament. M'għandu xejn, il-Parlament jippuxjaw Ma huma meta jivvotaw, il-Parlament jivvota. Ovvjament Ħanajlek, Issa tmexxi dak il-mandat joħroġ mill-EU Commission. Issa mbagħad tittara minn hemm imexxi l-EU mhux Commission. hekk. Jiena l-fokus tiegħi mhux Rajt dem għandek kommissjoni. EU Parlament, jiena nara x'inhuma x'qed jagħmlu l-EU Commission, x'qed jgħidu huma dawn ma unelected bureaucrats. Ħadd ma vvotali jom daw kollha ex-impjegati ta' Goldman Sachs, ħull Prim Ministru tal-Italja. Sa Monti, jekk mhux se żball. Li kemm Monti, qabel Monti. Da, kien U impjegat anka Macron. U anka Macron, u mela, mhux kollha skużi ma rridx nuża ċettivi Issa, vulgari. koħa ngħidilkom, Mela, speċi, mela, da u ddeċidew l-Special Europe issa f'daqqa waħda titixxi iktar armamenti Mhux hekk. u ma jgħidu għad-difiża u li jista' jinqala, però smajna kemm il-darba li speċi daw iridu li Ma deċidiet Mezzola? Le, ma da. Jew ta' fuq. Ċidaw ta' fuq għambati ovvjament. Mux Papillon String. Ma Piton String, mela, għal-Von der Leyen. Emmu ma jidru. Ma jena. Issa daw ovvjament ħafna mill-armi qed imorru qed iħallas it-taxpayer. Mhux hekk, Ewropew. U fl-aħħar mill-aħħar qed jibbatuhom l-Ukrajna. Reċenti qasnaf kemm il-biljun ta' flus ma jafux sar minnhom daw għalajbierek Mela. bl-armi hekk. Issa Macron ukoll qal hemm bżonn anzi li nibdew nibgħatu s-soldati tagħna ġewwa l-Ukrajna. Mhux hekk tajt. Intom taqblu li nidħlu fi gwerra. Mhux ovvja li jagħmel. Ovvja li jagħmel. Ovvja li. Daw qed jiksurna l-Kostituzzjoni tagħna. Jien fuq dik biss naqla gwerra mhux mar-Russja ta' mal-Unjoni Ewropea stess. Inti ġejt hawnhekk għax inti jiena żgħir. Rajt aħna l-pajjiż tagħna mhux kbir. Awtomatikament li implikajtni f'ħaġa. Li qed tiksir l-Kostituzzjoni mhux f'ħaġa voġġet wieħed biss. Ma t-nimplikaw maħabba Mezzola. F'diversi, mhux ħalpija. Għax aħna membri tal-Unjoni Ewropea. U l-Gvern Malti neutrali qed irtieqa. Imma l-Gvern Malti jiena ma nafx forsi kif taraw intom. Il-Gvern Malti. Tagħmel diversi statements il-Gvern Malti kontra Mezzola. Aw Malta. Aw Malta. Hawnhekk nirrepreżenta l-Gvern. Le, però taf l-akkużi taf x'inhu ma speċi daw aw Malta jqogħdu ta' parsijiet ġew. Iwa, mhux hekk mela. Però hemm barra apparentament daw jivvotaw dejjem flimkien Voldri. Mela, u ma jmorrux. Qed jiġi hawnhekk jgħid dak li jixtieq jisma' l-poplu. Eżatt. Però mbagħad x'inhu kollu l-vot hemmhekk. Qed jagħmlu Qed jagħmel l-istess. Ħanejdlek Malta. Issa dit għal neutralità jien naqbel ma' neutralità u naqbel ma' nixnutlu fil-gwerra bħal qed tgħidu intu 100%. Però mbagħad tittara li inti qed membru tal-Unjoni Ewropea, jkunx ħad iġi affettwat bid-deċiżjonijiet li ħadha mill-Unjoni Ewropea. Problema. U ħad iġi affettwat. Imma ġewwa u barra ħad iġi affettwat. Le, għax jiena mbagħad barra nista' nagħmel trade relations jien. Ma mi ħad tagħmel trade relations. Ma kull min hemm bżonn. Ma kull min hemm bżonn. Ma mi ħad tagħmilhom. Ibda mill-pajjiżi li qegħdin fil-BRICS l-ewwel santu ħaġa. Ġifier mal-BRICS. Jekk hemm bżonn. Jekk hemm bżonn. Żgur. Mela. Għax jiena survival ta' pajjiż li u l-ġens tiegħi. Ħadd mowlu ma xi ħadd. Mhux hemm ma xi ħadd jiena ħanajdlek mela ismani. Għax inti semmejtu għax dira la tata. Mintof qallhom iwa niġġojnjaw ma' dil-Unjoni bil-pattu l-kondizzjoni nistgħu nagħmluha ma' pajjiżi oħra. Għalulu le. U marmar jintaqa ma' prodi, waqt li daw il-bċil għadhom jitolbu meeting għanna ma' xaħat tal-Unjoni Ewropea, Mintof qed jintaqa ma' prodi li kien qiegħed issa l-EU Commissioner, laqgħu. Issa da ma kien xejn Mintof, ħadha tibqa' semmi l-mitqija għax jiena bħala Malti u vera nazzjonalist, għalija dak ħadem, kemm ħadem u għal Malta ma kien hemm ħadd iktar ħadem u kellu prinċipju. Nifakkarkom ukoll li Mintof irrifjuta l-medalja tar-Repubblika għax qal ir-Repubblika ta' Malta s-santilfit. Fi-2004 jekk mhux sejja żball, tikkwotawniex eżatt fil-ġurnata, but I get back to you with the actual date. Irrifjuta
U jien dak huwa bniedem li jiena bħala raġel għandna bħala da li titneħħilu l-kappell għasjek ma taqbix miegħu politikament ta' xi minix soċjalist. Però bħala individu, bħala persuna, irrid inneħħilu l-kappell u għandi kull rispett għalih għal dak li għamel u dak li qal u dak li wettaq. Ġifieri, issa, mela m'hemmx modi kif nistgħu naħdmu għad biċċa tax-xogħol. Jiena anke niftihem mal-pajjiżi Afrikani biex noħsib il-kwestjoni tal-immigrazzjoni illegali. Mela rridu noqogħdu laqgħu sinjor si għax brasa sekket jgħid u jrid naqalna bil-multikulturaliżmu u d-diversità, ara x'inhu jaqala. Iwa aħna konna fil-paċi, fil-kwitu l-paċi hawnhekk għandna f'90s 2000s. Kellna għal-fejda l-ħessis kollha. Ġejna isna għal-paċenzjament. Eħin kollu stress, eħin kollu għanna pending doom. Maħna nistaw nqpaw barra fid-dinja, jek nejdu xaħna. Mela ħan inti barra, memx trattati, aħna għanna trattati. Għalek trattati, Għandna trattati. Issa trattat ta' Pariġi. Trattat ta' Pariġi, ma narawx. Kif qed jaraħħa klient? Trattat ta' Pariġi, per eżempju, fuq climate change u hekk. U climate change. All crops kollha. Jien naħseb kif qed jaraħħa klient huwa li hu qed tindaħal iż-żejjed, fis-sens li anka jien nafx titfalek fuq il-mejda x'tiegħol. Mela, x'inhu. Irid jgħidlek isma' ma tistax jew titkoll l-insetti jerba'. Imma trattati hemm qegħdin. Imma taqbel. Issa fuq l-insetti qegħdin nieklu l-insetti. Li jibdew. Qegħdin nieklu u jiena nieklu l-insetti. Għol emma Mario. Imma ġej iktar istadik. L-Italja ħarġu. Jiena nieklu l-insetti. L-Italja ħarġu ħadd ma nafx il-kelma zatta jdu li jentom ħarġu da xi ġimgħa jew ġimgħa ilu li la GMOs, la għandna laħam minn babas, la da mussa jkun permess fl-Italja. Żgħax da għandhom industrija. La tista' l-Italja ma nistax tagħmel ma. Nagħmlu l-istess mela. Da mhux fl-Ewropa qegħdin. Mhux ovvja. Imma inti da ħajtu garanzija. Ma garanzija sanzjonijiet jew dal-affarijiet. Mela jiena smani mussa qed immur like alla Oliver Twist begging for a cup of soup mal-Unjoni Ewropea. Isma' jiena dejna x'inhu importanti għal-pajjiż u għan-nies tiegħi. Like it or not, issa jew taċċettani kif aħna. Jew kella le, jekk le no problem, nagħmlu biċċa xogħol aħna. Issa mbagħad jien nikxfek kif inti qed tikser il-Kostituzzjoni, kif ifrodajtna b'100 mod għattunna ħaġa u għamiltu oħra. Kif ġeltuna daħħaltuna għana possibilment f'gwerra. Kif ġejtu hawnhekk għattunna intu għatakom xejn mu tajjeb u dak jekk tibdew issa. Mela, qegħdin naqblu. Illi aħna għandna bżonn ikonna membri fil-Parlament Ewropew li mhumiex servili. Mossa tagħmel effett Mario. Li mhumiex servili. Gvern trid, gvern li bħal taħan. Gvern li mhux servili. Iva, qed ikollna gvern li mhux servili, hemm pis li mhux servili. Il-Warrani. Għax fl-aħħar mill-aħħar x'ngħid jien ma mhux. Mela allura gvern imma x'ngħid jien mbagħad. Allura tiġi. Ma mhux tivvota, x'tmur tivvota dagħmel. Hija ma ħanajdek, ara, hemm parti minni naqbel miegħek. Għax billi qed tgħid. Hemm parti minni naqbel miegħek. U jiena jekk ikun taf kif kont nivvota daw l-aħħar. Ejja neħdu daw l-aħħar qari li ma nivvota kif suppost mid-2008 dien. Il-vot tiegħi dejjem kien EU. Dejjem. Ija ma talgħu palma tnejdu, palma jgħidu. Imma ma dejtajt isma' daqsxejn isma' naqra minnu l-iktar viċin. Palma nagħmel jien. Minnu l-iktar viċin jiġifieri għal dak li qed nipprova ngħidu jien. U ngħid taf xiex għandna bżonn xi ħadd jaqlalhom inħess l-imqar fuq dawn l-affarijiet, hu pereżempju l-immigrazzjoni. U għalhekk jien minn banda jekk m'hemmx minn fejn nażel pereżempju. Mela allura qed naqblu li għandna bżonn ma jkollniex MPs servili. Imma ma se tagħmel effett issa. Ma mhux aħjar ma jkollok sitta mhux servili servili. Minn banda sewa tajt, għax jekk ikollok 6 MPs għal Nigel Farage. Ħatoħloq naħes il-mhux każi. Ejwa. Qed tifhem, imma x'għu naqra, sambad titqisdi. Aħna 6, il-UK kellhom ħafna aktar nies. Fim mela they had more weight. Għax aħna diġà preġudikati għaliex aħna żgħar, allura m'hemmx daqshekk nies kemm nistgħu ntella u kemm nistgħu naffettwaw hemmhekk. Nista' jkollna 6 MPs kollha favur għal Malta u kontrihom xorta tgħaddi tagħhom. Inti xi imma standards li minti mbagħad bħala gvern. Il-gvern jiddeċiedi faħħar mill-aħħar, il-gvern se jiddeċiedi li ċertu standards ma jagħmilhomx. Jew ċerta forma jdaħħalhom. Ġifieri jekk għandu l-MPs qed jgħidu isma' għandhom ma jaqblilniex nagħmluhom, aħna nivvotaw kontra. Issa, jekk jridu jkeċċuna mill-grupp parlamentari li qegħdin, taf xit. Hemmhekk ħanaqbel ma li toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Mhix l-ewwel soluzzjoni. Mhix l-ewwel soluzzjoni. Tinbidel, tipprova tibdilha. Għaliex il-pożizzjoni tiegħi għalfejn ngħidha, ma nista' tibdilha, inutli. Diffiċli. Jiena il-pożizzjoni tiegħi di. If shit has the fair, if worse comes to worse, jiena missa nibża nuża l-karta right hi. Mela mhux bokx, aħna ħanfendu għar rasna. Però ma nibdix biha.
inħallija bħala last resort. Nibda dejjem n-negozja. Kemm nista'. Mela, inside, ġewwa taf ħad il-negozja. Ma naf. Barra, mux il-negozja. ħajtuni, skużi l-espressjoni, ħajtuni x-shit. Ma eħna jidek, x-shit ġa minnik. Mela, għalix, il-trattat ġa minni jom. Imma, Għallu mux nibqaw nifferma, għax waħda, sorry ta' inti jena ġeltni nifferma ħafna affarijiet u bdilt li. Ma ġeltek xejn. Imma ta' mal il-Prim Ministru Joseph Muscat. Trattat la Pariġi. 2016 u kien. Ma ġelux da, ma għadok forza. Ma tarax pushback, għalfej biddel id-diska. Għalfej biddel id-diska. U jista ma jbiddex id-diska? Mela bastax. Mela ma tistax. Prim Ministru maskili, issa ma nibqax nidħol fija. Jien l-lek ma tistax. Mela, essa kombinazzjoni. U għandek obbligo internazzjonali. Għax semmejtu, insomma. L-ewwel obbligo għal-pajizi, mbagħad l-internazzjonali. Mela, u fatt li l-aħħar 10 snin Malta intliet immigranti mit-tielet dinja, daw differenti minn klandestini. Għax klandestini ġibet dajsa la dokumenti u xej, daw id-deċida l-gvern li qal li għanna bżon mit-telf ruħaw u bdew ġejjin ħafna iktar minn mit-telf ġew insomma. Issa, xinies bħal Joseph Muscat, l-ex-Prim Ministru, u anke oħrajn dik, għalu għak ma jkun xaw daw, mux ħajkonna l-pensjonijiet. Issa, taqblom jaw u għafat li daħlu ħafna nisma l-gvern voldi l-settur privat. Forse ta' fuq diffiċ li biex issib ħaddija, max kolħat ma' jew jgħidlek kolħat ma' l-gvern, jew jgħatem, jgħataw, jew marriċ naħdem, volti li fil-verità kif ġabuna b'xi mod fil-post il-ħaddim. Ejja niddefinixxu. Hemm bżonn daw il-ħaddiema kollha. Melkim, ejja niddefinixxu. X'inhu huma l-immigranti? Mela għandek immigranti li ġejjin għax qegħdin jridu għażil. Mela dawk huma l-immigranti jiġu regolari mbagħad sewwa. Ta' bil-fors. Dawk qed taċċettom, tidu mattix inti għandek obbligi internazzjonali. U ma tistax taqbad dawn bħalma qalu. Titfaxħu tarroq. Le, ma tarax. Flebda, jemmarrit lebda. Marrit il-ħadd, as buwan senti, ħadd ma jmut, ħaġa oħra. Umbat għandek programmi għandek tista' tagħmel. Għandek immigranti oħrajn li mhumiex ġejjin ekonomiċi, dawn ġejjin minnaħa ħanejtek. Biex jagħmlu 365. Dawn laqqa ġejjin għax daħlhom l-aġenziji. Issa ħana għaddu għall-oħrajn li ġej mit-tielet dinja li dawn ġejjin għax għandna bżonn jew inkella ġejjin biex jaħdmu. Sew, jien ngħidlek li hemm parti għandna bżonn. Hemm parti qegħdin jitlu babbuż. Mhux hekk. Tajjeb u l-abbuż qegħdin jagħmluh dawn l-aġenziji. Mhux hekk. Tajjeb li issa hemm xi ħaġa ħassir insomma se jgħidulu biex din jippruvaw irregolawha, tajjeb dawn l-aġenziji. Però hemmhekk jien attakka dawn l-aġenziji. Ibda biex. Għalix kem konna ngħidu l-immigranti irregolari qegħdin jagħmlu impatt fuq il-pajjiż. Huma jagħmlu impatt. Imma kemm konna ngħidu imma dak iż-żmien ma kenniex nies ġejjin mit-tielet dinja. Issa jekk taqbad l-ammont li ġejjin mit-tielet dinja. Mhux hekk. Qabżu mill-immigranti, ġifieri fil-verità l-immigranti ma problema kienu problema jew. Policy tal-gvern di imma. Ejwa tixas. Ma barsa gvern. Ma dik issa l-unika raġuni għal fejt ID biex ikomplu għaddejjem bl-isfreġu ambjentali biex naġevolaw u di ġejja naġrajdilkom il-policy l-ikbar lobby group huwa tal-employers fl-Ewropa, u rajt l-Unjoni Ewropea, għandhom interessi biex inti l-ħaddiem tal-lokali żommu biċċuċati. Ġib il-daw biex jikkompetu, again biex daw bi-365 for euro għazna s-sija joħodu, u inti dejjem qed tifni l-ħaddim lokali, għax ħadd ma ħajaħdim lek ġo bar, jew ġo restorant, jew da għabba ta' 365 jew for Rossija, għala. Għax daw meta jiġu għonek ta' Nepal u l-Indja biex niftemu, joqgħodu 15 irroħ ġo appartament. Fimt, imma Malti bil-familja, meta jtmissa tmur tagħmel bix-sharing inti, da xi ġifieri. U għalhekk għax hekk jaqbillu, għax hemm l-association. Alright, ek jaqbilla ħatibqa tiżviluppa u tkompli, teffettja u tkompli, titfa bħassardin l-nies ġo l-appartamenti. Alright, safratan taħna tieħdu n-nartna minn taħt ħalqna. Dak li qed jagħmlu, il-pensjoni bir-rispett kollu għal min qalu ma qalix ħalli ma noqgħodx niġi target jiddu dal-affarijiet. Alright, mela ħna qabel ma tħan fl-Ewropa qabel dal-kummidji kollha qabel ma bdew ġejjin immigranti, ma kellniex pensjoni aħna. Mela gidba sfaxxata di ju. U żgur li kellna għandna pensjoni. Ma kellna problemi wkoll fil-qasam tal-pensjoni. Mhux għax ma kellniex, I'd rather have my problems than these problems. Minn hemmhekk jien nista' nerġa' nibda nibni. Ngħidu kollox aħna di. Joħda trade schools kien fin-90s, fin-90s. Minna huma x'kollox bepjan.
Mux kollox bipjan, kellek jaħsar u ħaddija ma f'kollox men. Sija jekku restawr tal-ġebla skulturi, għanna id-dokjart laqwa engineers men, laqwa għanna welders, kollox, you name it. Xġara. L-tfal ġibnijom għanna esom dabil madonna tablets u dal-affarijiet. Meta da tfal stess they are begging for these avenues. Għaxin hopeċin nara għanna zara dom zar, anka jaraw il-YouTube, għara ħaniprofa namel di. Beċċan jama, per eżempju, ħaniprofa naħra u noħloq dizin. Iwa l-għara daw mandomx fakulta, għalfej ma nix niprofduhom. Tajli għam l-emkast, bil-rispet kollu lej l-emkast, ġifiri, ma jekk jena bniedem li ħobnu zaħidejja. Għalfej t-ġenni noqot nikteb u namel, meta it's not my thing. Għalli l-bniedem jiprattika. Ħalli l-bniedem jħol dawn ibdijom żgħar. Ħalli inti għandek il-passjoni, you actually loving what you're doing. U minn hemm terġa' tibni jew terġa' jkollna snaj għandna l-isbaħ. Sorry, kon saj pasta żgħar. Għandna l-isbaħ da men l-isbaħ biljiet. Minn kullhom kien tħares fejn tħares. Iwa għalfejn m'għandniex nippreservaw daw u nibnu aktar bħalhom. Għalfejn rridu naraw dal-mostrużitajiet tal-għajn. Biex inġibu nies għandna ħadd ma jaf bihom. B'rispett kollu li għam ġifiri ħat ma staqsa għalihom li f'għanna l-gvern u l-erba l-interessati. Issa di u kol. Mela, qed naqbel parti mija fuq ta' snajja. U qed jgħid sewwa u jiena ħriġ misnajja, ġifieri u nifmek xettejt perfettament. Mhux vera. Dak iż-żmien konna nibdew minn ta' 13. Mela, tarġa gep. Laqqas n-naxxar jew nkella kien Roberto Colosso. Ġifieri mbagħad tibqa' miexi minn hemmhekk u bqajna mixin aħna ġibna City Engels. U qed jimerħu. U ġibna l-GCA u l-GCS u l-matrikola dak iż-żmien. Ġifieri bqajna mixin, konna klassi dajba, però fuq il-mechanical engineering. Ġifieri ma kienu wix xogħol ukoll. Imma ġifieri hemmhekk naqbel miegħek perfettament. Fuq tal-barranin, immur lura xejn għax fuq tal-barranin. Jiena ma naħsebx li għu b'3 sija, imma anyway. Imma għumbat għandek nis, tajjeb, għandek nis, niġi għandek jenajlek, ħanġiblek n-nis jaħdmu miegħek. Tajjeb, u għinti tħallas lilu, u ħallas lilu. Mux hekk ma. Da iġi prekarjat. Tajjeb, u din, ċara u tonda. U inti ma tħallas bolla, inti ma tħallas xejn, lilu, imma jħallas lu. Eżatt. Min qed tjulek. Mela da għandek il-middleman ħanajdu hekk, dak għandu ġi indirizzat. Żgur. U dan għandhom l-NGOs. Għandhom l-NGOs ġabżu fuq. 100%. Għax inti xorta għad tħallas bil-8, 9, issija l-argument u għad il-klient. Il-klient. Inti bħala klient, bħala slave labor. Jaħdimlek, di slave labor. Fil-fat, bieċa minnom li dik, għax l-lum kum famin l-intaqa maħafna niskoljum. U għet nara, di la ġeja, pero s-sada l-axħarija aktar. Il-fat li għandek nis li l-esti juqodu 10 tużżana ġo flet. Aħna emigranti kellna minn dejjem xi ftit jowis. Issa kellna nista' snajjax, ovvjament aħna kellna nuqqas ta' nista' skilled workers. Le fil-verità da jagħmlu xogħol tajjeb. Electricians, sewu l-air conditions jew whatever. Illum kont qed nitkellem ma' tnejn minnhom għalli sdajlu hawnhekk voldriru xi 8 snin 10. Għalli qed naħseb nitla', għalli għax għalli naqla flus tajbin, għalli ma biex tgħix. Għalli voldri da għalili. Mux jenet tal-ili. Għaxu ma jaqbillom, jitalmu per eżempju, ma rek Ingilterra. Ma da mux jaqbillu. Pero da mux jaqbillu. Mario, da mux jaqbillu. Mux jaqbillu third world nationals. Li jgħat jieġu issa. Da eżempju, għamilna ħabta tiftakru kem kienu serbi u għek, da ħafna minnom skilt. Kienu s-satajt li għonaw minn jaqbat mal-bouncers u għek vera dak ħazin. Pero daw ħafna minnom, fimni, kellhom sistema edukattiva. Tajba, jafu dik. Għallu, għed stess dal-għodu, għallin naħseb, għallin għandu familja, għalli fi xenniġi biex nikrijin. Jgħidu luħi, aħjar jitħlu 8 bil-€200 l-wieħed. Mela xinu? Mill-li tidħol li jend b'1000 €. Mela xinu? Dik għallu, mux jensibu. Għalli s-sajn għalli biex nuqot nħallas 1500 kera. U għaw Malti, Ejja, le. Mur jena ħassan di ħabib tijaj mill-ħamrun ħajżawġu għolda, idur, leħi, inti Malti, xieġi fir, inti Malti. Mela ġifiri għettejt, u naqbel minn. Mela, il-Malti stess. Mela. Allora, għanda taħseb inti l-Malti stess, jishtiq illi raġa għallox l-ura. Daw le. U fil-maġġoranza. Daw le. Jini l-ek fil-maġġoranza. Insomma. ħafna Malti. Għaw ħafna Malti n-sidin ta' darom. Mux kħatta tikri. Mux kħatta tikri u ħanajlek mara. Mux tajt ħazita, ma mux maġġoranza. Għax il-Maltin, il-ġenwini biex nifteħam, għat jinkwetaw għatfall taħħom. U li jidom. Jikru darom, naf min jien, u jitlaqlek jaħdem barra. Jikrijat minn 100 u jitlaqlek jaħdem barra. Mora jgħidlu l-da. Mora jgħidlu l-dawn. Għajdlu għamela, ħanna. Ma jgħad nitkellem. Ejwa, għajdlu l-dawn. ħajdlu l-għolek il-barrani.
U inti ħadda tikri dar, jek tikri, għax jiena kimmu l-ula l-2003, ma tikriex bl-350, 2013, sorry. Kon nikri. 300? Ma, ċoċala, tikri. Dak iż-żmien, ma april 2013, 350. Kien ikun. 350 euro, għamant. 350 months. Taħseb inti li ċin tgħidulhom ħarraġġalkom għal kera, taħseb inti li għaw xumarti li jkri, ikun jaqbillu ħajlek għan vota. Men għandu l-kerijiet le, ovvijament. Imma esmani, di hemm saturation. U men għandu negozju, u ma jessix Maltin jaħdmu. 100%. Hemm saturation, l-ewwel nett inti ma taqbadx, di mussa taqbad flick of your fingers. Illum hekk u da, inti tagħmel phasing out, ħalli inti kulħadd kollox jibbilanċja ruħu. Ma phasing out kien hawn qal laqas tilħaq tepe pjozz soppardi kienu bad. Ma jiena nitkellem għal klient Kallejja u nitkellem għal Partit Popolari, issa jekk isir miraklu minn hemm fuq. Immaġina 50 xhur da titfaħħam il-barra. Għala, with hook or with crook, aħna qegħdin li l-ekonomija ta' Malta issa għandek bodybuilder fuq l-steroids. At some point ħajkun hemm heart attack. Ma jistax ikun naħa oħra. Jien naqta l-abbuż, jien mmur fuq l-abbuż. 100%. L-ewwel naqta l-abbuż, għax għandek abbuż li qed kif ngħidu dawn l-aġenziji daħlu dawn il-barranin. Bla doġġ. Ġifi da, tindirizza. Jien nemmen li semmejt inti jekk taqta l-abbuż. ħafna mill-problemi joqsu f'kollox. 100%. Inkluż tal-immigrazzjoni. L-immigranti jafu minn illegali. Tagħmel xi ħaġa li hu xejn anzi jittihom il-fondi ta' ħalfet irdu l-lokal. Il-problema mhux Malta biss. Kieku Malta biss ngħid aħna x'għandna gvern jew il-gvern inkompetenti. Imma kollha kobba waħdu għadi. Minn jekk jiena għandna llum ġera fis-sitwazzjoni li hu is-CEO mhux l-owner mhux l-owner xi ħadd ieħor. U il-gvern, sieta Malta ta' kollu kien, il-branch manager. Palmet għandek mur il-bank, għandek il-managing director, il-kbir, u għandek il-branch manager, mela l-rek għal-goment inti għandkom il-branch tal-Rabat. Mr. Joe Cremona, nifvinta. Mr. Joe Cremona li huwa l-branch manager. Jek tmur għandu, u titolbu ċertu affarijiet, ċertu affarijiet jissejt jomlok. Imma ma ċertu affarijiet, isma' ħajkolli ngħid is-CEO fuq għata dil-biċċa tax-xogħol. Mela x mortna mela il-branch manager, jina għanna mura s-sors. Hemm ċertu affarijiet imma il-gvern meta rridu passi. Meta senna il-gvern. Ma dal-aħħar xahar. Qabad il-dak li kien ħedra ser. Imma dak balax illegali. Marija. Biex ta' parsi jitfaw xi dak il-majjal l-rejpja għandna ġiex tixjuħ f'nofs ta' eżammi waw. U l-hairdresser li qal ejja, men. Allura għandu s-saħħa li jagħmilha. Imma għandu s-saħħa li jagħmilha. Hemm strateġu jekk irid. Issa ħalli ma laqbex ma ħalli batu l-ura ilu jaħdem 13 sena. Le, għasjen, sa ċertu pont, sa ċertu pont. I would have selected... L-arnies, tibba, l-arnies, u barra. Ma namel neklir ħabsijiet. U jħaddem? Ewa, ma l-ewel minn hemm nibda, neklir ħabsijiet. Ura, itla. Ġifiri da, kif qed ngħidu. Ġifiri il-gvern, is-saħħa snin għandu. Għax ma darit jużom kontra xi wieħed żgħir iżgħar. Għala kontra aġenziji. Titkun taf għalfejn għamela. Għala kontra aġenziji. Biex issib daw l-Endru Azzoppardi u Peppi Azzoppardi u dal-affarijiet u dan nies kollha. Ħossra x'għamlu l-dora u s-sentiment tal-Malti bħala baħba. Għandhom raġun, sa all right. Imma kriminali nżommu ħaw. Għalek għamel xow bwieħed, ma tħasib post kellu jgħamlu bwieħed. Għax il-sentiment tal-Malti kieku bat il-da l-annimal l-rejpjat nej. All-right, nofsa triq. Jien ma naqbex li jibatu, ġifiri. Użgulli naqbe, l-ewwel jiskont ta' sentenza bat nibatu. Jiskont taħħa pajizu. Jiskont taħħa pajizu. Ġifiri l-ewwel iġi jirrepjar il-nisa ta' u bat nibatu pajizu joħroġ frank. Namel ftej. Joħroġ xek, ta' dak ukoll ftejjem. Joħroġ frank. L-ewwel ta' drogi. Ma dak konu jafu bil-komedju dak mhux apposta. Nibqa' nippompja l-expenses tiegħu. Jew nibqa' nippompja l-expenses tiegħu le jiskont l-expenses tħu jaħdem u jiskonta sentenza. Jiskonta skont il-kultura / fidi tiegħu. I'm sorry. Jiena mmur oltre. I'm sorry. Bħal dak nitfgħu jaħdem irid jaħdem biex jisostni lil nnifsu u jsostni l-familji. Ħaddu forced labor. Forced labor dak. Neħħi l-ħmiċ u neħħi l-barat. Dak debattu pajjiż u jagħmel jagħmel, mhux problema laqgħu minnu jien. Ma allura qed tgħidilhom. Qed tgħidlu. Qed tgħidlu direttament. Indem qed tgħidlu. Ħankun jien pereżempju kriminal. Top għala kriminal. Liġi Malta jien.
Tagħmel it-tweet, tagħmel massakru, Ma xin jabdu l-isfall pajjiżi. Le. Tajjeb, lussu, jekk jibdew ġej. Hemm soluzzjonijiet oħra. Allora le, indirizzak. Hemm ċertu pajjiżi ikun hemm dis. Allora Skont il-pajjiż xi jkun. Ma allora nindirizzak. Hemmhekk mela. Nindirizzak soluzzjoni, di soluzzjoni ħasra. Mela aħna il-ġens Malti, jekk tara l-istorja, semmin daw l-istorja, su daw jiddispjutjaw ma ngħidlekx ma għamilt ir-riċerka tiegħi. Jekk tara l-istorja, minn fejġi u minn fej x'għamel il-ġens Malti, all right? Aħna bħala Feniċi set nitkellmu anke ta' qabilhom għax kien hemm il-Feniċi ta' qabel, kienu bħala il-Feċi, yes. Maħna m'għandniex Feniċi, aħna sqallin mhux probabbli. Imma again, kienet ħaġa waħda, issa mbagħad nidħlu fuq għal-suġġett. Maħalli għadi. Aħna importajna il-trade Hulda fil-pajjiżi kollha kienu jilqawna nikkotarek il-Manuel Magri, historian, ġifieri, nġiblek il-xismu il-paragraf. Kulħadd kien jilqana. U nistgħu nerġgħu nagħmlu l-istess ħaġa ma' kull pajjiż bla preġudizzju. Jiena mmur il-Ghana, mmur għandna Niġerja, mmur ejja noħloqlok negozju. Ejja ħanamlu daqsxejn specialization hawnhekk, ħajkolkom it-turiżmu, ħajkolkom ħaġa. Biss niftehmu ħud lil daw, nagħmlu hekk. U jiena nimraħ. U nerġi konġib kollox, back to balance. Ma ċertu pajjiżi fħas pass. Skemem, jew da skemem. Bil-Malti, jien ġab dejt. ċertu pajjiżi. Jien ġab dejt. Milizzi għandhom l-emmola. Però mhux kollha ta' Mhux kollha ma bħal Eritrea. Ara ti. Dak mill-ewwel stat. Alright, imma fil-pajjiżi imma fil-verità di l-Afrika kollha jpinġu għalli kollha. Fil-fatt iċ-Ċiniżi hemmhekk qed jinvestu. Mela. Huma intelligenti mhux jinvestu. Ħares l-Afrika kollha, kif ikun l-Ewropa dell-Afrika tikkaw. Għalfej għandna nibqgħu bdil-mentalità slash quote unquote kolonjali u narawhom bħala inferjuri, jien nagħmel deals magħhom. Unsolvi problemi ta' pajjiżi in the process. Mingħajr ħdura, mingħajr ħaġa, mingħajr oħra. Unsolvi il-problema. U qed jagħmlu għalih. Bin-negozjat. Qed jagħmlu ċ-Ċina u qed jagħmlu x-xogħol kollu huma u l-Ewropa. ċ-Ċina imorru lek pajjiżi tal-Afrika. Fejn hemm ir-riżorsi. Fejn gvern. Li se negozjaw miegħek. Maħna kapaċi mmorru. Aħna bħala Malta, ħanajdlek aħna Ma dit tmur bħala Ewropa. Aħna qed inħallsu tal-kolonializmu tal-pajjiżi Ewropej aħna tinħallsu għalih, meta aħna stess konna kolonja. Mela dal-argument tal-liberali jużaw ma' Malta, sorry. Ma jreġix huma. Ma jreġix fejn l-kolonja l-ġajna aħna. Issa naqbżu fuq topik ieħor. Mela, ovvjament il-kriżi ambjentali kulħadd jitkellem fuqha. Naħseb ovvjament iġġiex estremi għaw minn bil-Malti jek titfaw ġo l-pollution, ġo silencer maħal u ma jgħidxej. U ovvjament l-oħrajn li pratikament jek jistaw qas jieħdu nifs biex ma jħamġux l-ambjent. U jenet naraħħa li l-Ewropa sejra f'dik id-direzzjoni, da jridu jaqtaw il-laħam, Volter jridu issa jaqtaw il-pestiċidi, tgħidli mhux tajjeb jaqtaw il-pestiċidi, mela le, imma mhux imbagħad ħalli li l-affarijiet minn barra li u jidħlu li hawnhekk bluża tal-pestiċidi. U fuq dak kienu qed jipprotestaw ħafna mill-bdiewa. Ngħidlek di tal-bdiewa l-ewwel ħallina d-domanda da. Issa hemm ukoll da Voldiri qed iħeġġu u ġejja dan the pipeline ukoll biex nibdew neqilbu għall-insetti u anke laħam li jiġi mkabbar ġol-laboratorji. Issa Efimni, ma taħsbux li da u estrem. Ħanajdlek kien hemm MP Taljana. Il-di tal-bdiewa u jien ħanibqa' naqbes għalihom u ħanibqa' niġġieled għal-jadi. Għandkom bżonn tqumu minn hemm, jekk hemm xi bdiewa barra qumu minn hemm għax għandna paħpaħ biex ma ngħidx da. Ejjew minn hemm. Di, it's a land grab, man. Bottom line, it's a land grab biex nġibu l-korporazzjonijiet u daw li għandhom il-lobby groups tal-laħam fl-Ewropa biex jibdew jieħdu l-artijiet, iġibu s-solar panels u l-imbarazz tal-Madonna kollu u jipproduċu ikel artifiċjali. L-ewwel wieħed dak il-Madonna ta' Bill Gates. Issa di mhix xi ta' di. Dan dokumentati. Dokumentati daw l-affarijiet. It's a land grab, man. It's a land grab, mela jridu jeliminaw il-prodott lokali u l-prodott organiku biex jirreplacjawna bil-plastik, man. Umu minn hemm għax di l-aġenda kollha tagħhom di. Din hi l-aġenda tagħhom kollha. Sent, Mario, għandna naf li jidħal ġoda suġġett. Eżatt, Sew. Mela dina bażikament għandek il-fork to farm, il-farm to fork li hija l-qalb tal-Green Deal
U dina kollha tista' tgħid ġejja minn hemmhekk sewwa u kollu ġej minn dilu wkoll. Inti meta hawnhekk qed quddiem konvenzjoni għax bsart li ħana nitkellmu. Ifhimni, mhux ara, din l-idea li ngħidu dil farm to fork hija ħażina, mhijiex ħażina, hija tajba. L-idea per se hija tajba. Kif qed tiġi implementata qed tħalli ħafna loopholes, ħanejdu hekk. Issa inti semmejt illi l-bdiewa Maltin tajjeb mhux qed jaqblu ma li tnaqqas il-bex, pereżempju għal raġuni li pempju l-Marok jidaħlu jidħol frott mill-Marok li huwa bil-pestiċida li dawn jistgħu jużaw. Mela l-Ewropa qed tgħid illi fiż-żona tagħha jonqos il-pestiċida. Tajjeb, anzi kważi mmorru għall-organik, bil-maqlub għall-organik, x'inti semmet il-plastik. Imma fl-istess Imma fl-istess ħin iddaħħallek ix-xogħol mill-Marok. Allura dik tiġi indirizzata, hemmhekk tindirizza, issa tuni daqsxejn ċans. Issa Milux, Joseph Muscat kien qal illi tidnoqogħdu attenti għaliex l-Ewropa qed tgħidilna illi x-xogħol biex ma ndaħlux mhux l-Ewropa. ċew il-bdiewa qegħdin jgħidu illi nixtru mill-Ewropa, miż-żona euro, però mbagħad il-mara tad-dar jaqbilha illi nixtru biss miż-żona euro u ma ndaħlux ix-xogħol mill-Marok. Ġifieri ovvjament jekk inti hemm in-nieqes u inti ġibt mill-Marok, ħad jieħdu birħas. Issa hemm in-nieqes ħaġib mill-Marok. Imma il-Franċiż qed jipprotesta għaliex inti qed tixtri prodott mill-Marok. U jridek tixtieħ mill għandu. U jiena ngħidlek li għandu raġuni l-Franċiż u għandu raġuni qed jipprotesta l-Franċiż għaliex lilek illi inti parti miż-żona euro għandek tixtieħ minn għandu. Ġifieri irridu nifhmu xi jrid il-konsumatur. Il-konsumatur irid illi nixtru il-prodott mill-Ewropa biss, jew il-konsumatur irrid illi mbagħad imur jiskun jista' jixtri l-importatur mill-Marok għax jieħdu prezz inqas. Jiena ngħidlek għandi prodott għandna spiċċa sajda. Inti għax nitfixkil mbagħad. Illi il-farm to fork hija tajba. Persija, imma inti tittala daw il-loopholes li qed insemmu. Illi inti ma tħallix il-prodott ġej mill-Marok, issa tgħidli ħadbat il-mar-dar, ħarrajt ħadbat il-mar-dar, mek jiena sħab miegħek u jiena sħab miegħek, għalfejn aħna m'għandniex nixtru ma' xulxin. Alright. Mela l-ewwel santu ħaġa, jekk inti tgħin u tissussidja l-lokal, il-prodott dejjem ħajkun iktar cost effective u ħajkun frisk u jkun aħjar. Ma dik ġa soluzzjoni, issa. Tajdi tal-farm to fork u dal-ħafna. Huma dejjem ħajġibuha biex jibuħħuha tinstema' quote unquote tajba di. Tittara x'hemm vera underneath. Mela, għandi ġib dik, għandi xi ħaġa oħra. Mela di ħajkolli ngħidha bit-Taljan. Hemm MP jisimha Susanna Ceccardi. U qalet hekk, la sinistra assalta li agrikoltori huwa minnu. La rivoluzione verde della sinistra taljana ed europea intende trasformare i terreni dei nostri agricoltori in campi fotovoltaici. Ma ħanamel translation. Daw iridu il-Green Revolution u x-xellugin tal-Ewropa u tal-Italja iridu iġibu l-artijiet tagħna f'kampijiet ta' solar panels per fornire enerġija l-industrija che produrrà cibo sintetico. Issa. Insomma, ma mhux ġen. Għarat l-art agrikola, fl-istess dal-farm to fork huwa prodott tagħhom ġifieri dal-Ewropea u daw li qegħdin jibbottaw. Mela qed ngħidu increase. Iridu jżidu l-agricultural fishing, ġifieri il-ħut imrobbi fil-farms. Tajjeb, u biex dawn naqsu il-somma il-karbon mill-arja kemm jista' jkun. U mbagħad għandek 25% iktar art organika, ġifieri aħna nużaw, ġifieri naqbel magħha 100% illi nużaw l-organik, immorru għall-organik u naħseb kulħadd jaqbel għax kont irid ieħor tajjeb. Tajjeb, ġifieri però il-bdiewa fuq din ħajedulek żgur. Għaxin daw għalhekk jaħarquni, mela inti qed tgħid ħabba l-Madonna emissions u mhux emissions. Qed tagħmel ħesel għax il-baqra tboss. Alright. Meta inti mbagħad qed titrevilja bil-private jet. Mela inti qed gergera x'għandna l-kwalità tal-arja da. Mhux bil-forsi jekk kull qed nagħmlu għandna torrijiet. Mela mmur kontra għal min qed joħloq lit-torrijiet u min qed joħod l-art.
Għal dak immur, jekk irid nagħmel daw tal-emissions, mela double standard, minn m'għandux inkompli noħodlu. U dak diġà għandu nibqa' ntih. Fuck off, man. Sorry. Ejja, ma din ħanejlek, ġifieri, l-idea għalek qed l-idea tajba. Ġifieri li inti jkollok It's presented, Mario, l-idea mhix. L-idea tajba. Meta ħażżid 25% tal-art li ħatkun organika tajba. Xin ħani jkoll organiku, naħseb kuħad jaqbel hawnhekk. Kuħad jaqbel Skor, ma ekkum bat fl-istess nifsa tgħidulna li jridu iktar laboratorju biex ikabru l-laħam u hekk. Isma' Issa x'ħataqbad temmen. Stanna ħankomplu. Issa daw iridu 50% ta' reduction tajjeb fejn jitlu antimicrobials, ġifieri li jitemaw l-annimali bħal issa. Għanejdlek, għaxin nikteb aħjar. Mela, li huma li inkludu antibiotics, antivirals, antifungals u dal-affarijiet, sewa li ġifieri dawn ma jibqgħux jintużaw għal-likel tal-annimali li jena naqbel, naħseb qatt jaqbel illi inti likel ikun kif suppost. Ġifieri naqblu, tajjeb, u 5% reduction tal-pesticidi. Li naqblu. Laqblu, lessa. U, għaxan bat għandek, għamurru għall-loopholes. U bat għandek 20% reduction tal-fertilizzant. Issa, dawn jkomportaw sfidi enormi. Naqbel. Għalek l-ideja tajba, imma imbat inti, bħalma semmejt inti sewa semmejt, il dawn naqsu l-baqar, u l-fars meħabba l-mejtejn, mela jek inti ħat naqqas il-mejtejn, jek ħat naqqas il-baqra, xajġġilek? Ħat naqqas il-fertilizzant. Xinti mux ħajkollok fertilizzant naturali, ma ħat għamil. Għandek problema. Ġiviri, għandek ħafna problemi. Biex, isma. Illi dawn irridu jitlu fuqhom. U l-loopholes li hemm jindirizzaw, u l-speċjalment li naħseb li waħda mill-ikbar loopholes li għandha l-Unjoni Ewropea f'dar rigward hija illi l-frott irid jinxtara intern minn ġewwa l-Ewropa. Iwa ħajkun hemm prezz fuq il-konsumatur, imma jekk iridu dawn jekk huma daw qed jemnu fihom li dawn ħajmorru għal climate change whatever qed jaħsbu huma li ħajbidluha. Tajb mela allura rridu implementawha. Fanka fuq barra mill-Ewropa, ma nixtrux ma nixtruwiex. Mela jew ħadd ipriedka. Mhux hekk. Jew inkella ħadd kontra dak l-ipriedka. Għax daw. Dik il-problema tal-Ewropa, dik il-problema tal-Ewropa. Ma tinxiex mal-standard tagħha. Għax daw li semmejt inti kollu tajjeb imma dak x'ħajġri. Ħafna farmers ħajmorru out of business. Eżatt. Ħajalqu u mbagħad jgħidu lek għal. Imma ħajalqu għax ibixhom il-Marokk. Ħajalqu għax ibixhom l-Eġittu. Imma dik ħajmur press fuq il-konsumatur ejwa. Ħajbad il-konsumatur. Imma dik parti jien naħseb li huwa parti mill-pjan tal-EU. Biex imbagħad jgħidu isma' għandna kriżi tal-ikel ma l-issanna l-operatorji lesti ma libdew qulu minn da. Għax da issa għandkom u l-insett. Iħa ngħidlek l-Amerika. Ma kif taqta x'imkien. L-Amerika. Issa jew ma naftaħħom xejn. Issa jew naqbdu din l-armuwa. Isma' le bħala idea. Jena, isma' mela ħanwiex bek, absorb what's useful, reject what's useless. Il-filosofija ta' Bruce Lee. Ora, ġifieri li hemm tajjeb, nużaħ li hu bla sens armilem, skrapja, m'hemmx kantonieri. Issa, dil-mossa ġamluha ma' dawk li għandhom ir-ranches fl-Amerika. Għandek ir-ranches kbar li jkollhom il-baqar u l-barrin u da għall-laħam biex niftehmu. Bdew jagħmluhom dil-mossa. Diġà, ovvjament ir-ranchers qed iqumu qed jikkumbattu għalura di. Jahdulek, they drive them out of business biex un bat nġiblek mill-Brazil. Kommedja. Diki. U ejja, men. Għalfej jien mandiċ nuħsib dak li utija jawnek. All right. U ninċentiva u jkolli prodott kif suppost organiku minnajr il-pestiċidi u dal-affarijiet, insib replacement, għalfejn ix-xjenza, għalfejn il-medical professions. Ġibet naqblu. Ejwa, għalek, absorb what's useful, reject what's useless. Issa però. Intrinsikament li di. Biex nżidu. Neħi. Biex nżidu ma li għettu intom, għax dak huwa tajjeb ma ta' taraħ tgħid l-istra. Wow. Sounds good. Imma il-fatt huwa li f'daw l-aħħar snin l-Ewropa ġiet tittebendi minn prodotti, servizzi, kollox barra mill-Ewropa. Voldri għatik esru kollox ġo l-Ewropa. Unbat nejdu għanna bżonnek. Issa dik kanna l-Covid rajna xġar. Kanna l-gwerra tal-Ukrajna. Kanna l-gwerra tal-Ukrajna. Voldri spiċċaw daw l-lew kollox, għax ovvjament daw. Shipping minn barra bdew jgħallulom. Jak tridu ħudu, jak tridu voldri aħna wasalna l-Ewropa. Jgħidu nak tridu ħudu, jak tridu minn arkom naddu xorta. Daqsek għamlu l-bravura ġo l-Ewropa, voldiri. Minn imexxi. Di taħseb li kien żball
fil-verità li l-Ewropa ġiet tittebendi kollox prattikament barra mill-Ewropa. U maridu għek. Di ħanajlek, di anka għanna meta tħanna fil-bidu meta tħanna, da ma għaspiegaw għomniex, ma għalu għomniex. Meta rridu bil-forsi privatizzaw, xu tal-linja. Tal-linja konna ħjar. Issa tajli għarret kienu bossi antiki da. 100% jen kont nużom, asna għallum L-lum għanu zaħħom, għabel kon nużom. Kienek ħafna da, mela fottew il-negozju tal-Malti, għal-Madon, niftakarom jiprotestaw fit-2008 marru Kastilja. Alright. Biex unbad ġibna, daw il-malaw l-arriva, unbad daw il-passasa tal-annassa. U drivers kolla barranin. Min ġaba di problema? Għal-fejn ta' bil-fost tiġi privatizzata dil-dida. Għala ma zammejt li kollox kif kienu t-improvja fuq. Għala t-terġi t-vinta r-rota. U dik, pal ma għamlu dik il-ħagġa, l-istess għanna bil-shipyard. Biex għanna Taljan, ħalli ma najċaġġettivi, ma naqra xida. Alright, tlet kwarta tal-affajt għazbis jużom jew jaf jużom. Għala, xek għalet għanna Miss Brussels, jekk ridu, jisir kollox jiġi profetizzat, għaxxaqtuna. U, il-shipyard, għonek għanna unek strateġiċi, they didn't want to sell it, ma ridux iġibula xol, għal-ovja fallit. U diki, u għet jamlu kollox fl-istess ħagġa f'kollox. Diki il-bicċa xol kolla. Jena, dviri jena ġan sot dak li jett, dviri u naħseb. Foda jen taqbel l-Ewropej jiproduċi ġol-Ewropa. Jen naqbel. Ovvjament, issa ħajkun għeta kost kbir. L-Ewropa jaqbel għatmol model ta' Mintof. Li kollox jisir ġal-Ewropa. Jew kella barra, għabiz del-barra, ekk għada sir. Ġviri, l-Ewropa kitt tagħmel jew kella tindirissa daw il-loopholes li jekk jiena ħanixtri prodott li barra l-Ewropa qed ikun taħt l-istess standards ta' daw. Mario, l-loopholes qegħdin hemm biex jipproteġu l-interessi tal-korporazzjonijiet. Għalek jizistu dawk il-loopholes. Imma diki. Allora, l-ħak kien problema dejjem. Mux għak, all roads lead to Rome, in this case all roads lead to Brussels. Ma jek l-Europa tiqpa u tittejx, tiqpa taħdem. Mux ħadab tgħix jekk ħajġri jibqa' mixjinek. Għax dan ovvjament dibħal ma tal-bdiewa. Jekk jien nista' nixtri it-tuffieħ flok mill-Italja nixjih mill-Marok u da bil-bex u jagħmel li jrid u ma ndux daw l-istat. Nisa l-prezz mur. Nisa l-prezz. Mela allura trid l-Ewropa trid daw tibbenjhom. Dawn il-pajjiżi. L-Omenu nagħmel iktar taxxi fuqhom. Kif kien jagħmlu qabel. Tibbenjhom trid. Għax bit-taxxa ma nagħmlu xejn bħal tal-plastik. Nagħmellek tensess fuq il-basket tal-plastik. U mbagħad dik kumedja. La ma neħħieħ kod Pal tal-Burger King, dik l-strom. Tal-karti ma ġol-plastik. Għalli tal-plastik, Mela. Da komedju. Next. Ixju oħra li ovvjament ħajkun naħseb f'Ġunju li ġej ħatkun ixju li n-nies ħajvotaw fuq hija tal-liberalizmu estrem li daħal ġo Brussels u ovvjament daħal ġol pajjiżi Ewropej kollu. Issa, il-gvernijiet jien fil-fema tiegħi kważi ġew immexxija minn ċertu NGOs li tittara minn qed jiffinanzjahom dal-NGOs. Biex ovvjament iddaħlu ċertu ideat ġo l-Ewropa. U malla ma taqbilx magħhom daw jibdew jagħmlulek is-sanzjonijiet kif saru fil-Poland, fl-Ungerija u pajjiżi oħra li jippruvaw jitnifsu malli jitnifsu folder jibdew bil-problemi. Issa inti klient. Taqbel, però għax dej anka tiġi freedom of speech, fil-verità l-freedom of speech qed jintilef. Naf kemm in-nies tellaw il-qorti għax tkellmu. Mhux hekk. Nies arrestati ġol Ewropa stess voldiri u mbagħad joqgħdu jitkażaw biċ-Ċiniżi. Mhux hekk. U da. Inti però bħala bniedem, bħala anka parti mill-Partit Popolari, temmen fil-vera freedom of speech. 100%. Kulħadd għandu dritt jitkellem anke ma jaqbilx. Jiena tini l-idea tiegħek. Jiena nippreżenta l-idea tiegħi u mbagħad skużi li Malti minnu laqwa jħawel. Ma nixħdekx milli tesprimi l-opinjoni tiegħek. Għax huma jagħmlu daw it-parti liberali. Għax m'għandhomx argument. Inti di għalla raġel għat jajdulu mara jajdulu raġel, ma tistax tajt il-kontra, seħab nisbaħ ħmerija. Il-breast milk ta' raġel, tajjeb għal-baby. Din da bis-serja ta' men, din bis-serja ta' tuħroġ da' ħmerijiet u teoriji, u ma nistax najt li muxek. Ġifieri nissuġġetta l-tifel tiegħi jew l-tifla tiegħi għandna għax ħadd li għax il-fetix tiegħu jrid jilbes ta' mara u jrid joqgħod jgħallimhom li hu. Ma tarax men, ma tarax. Mela sewa l-ewwel għamilna Hesilski ħabba l-fader sa xi mabsut tfal u ħaġa is-subien għax di l-problema, għax di ma jridux jgħidu, qed tifhem di u jsemmu li isma' ħafna mill-abbużi fuq subien saru mela x'inhi actually l-problema, imma ejja ħallu hemm.
Mela, xiġifieri inti ma nistax ngħidlek le ma rridx għandna drag queen għandna ma tifel ta' 6 snin 7 snin. Xiġifieri, għalfet tipprova qed mur għandna irġiel bit-tanga fil-klassijiet men. L-Amerika. Ejwa, hawnhekk ma tuħux? Issa ma rajniex. Issa le, ma biex jitħajru ovvjament ma. Ja mhux lemm nixbdu, alla. Ma anticipaw, u kif qed jiġġieldu l-Amerika qed niġġieldu aħna. Issa jiena mhix I'm not against quote unquote ġifieri li bniedem jgħix jien jekk inti tgħix fil-ħajja tiegħek fil-ħajja privata tiegħek u tagħmel Mhux hekk kulħadd jagħmel li. li trid m'għandix problema. Imma mbagħad tidħolix fil-da tiegħi Alla, xiġifieri tiġini bil-propaganda tiegħek fuq it-tfal tiegħi. Da esni jiena l-argument, orraj. Jiena bniedem li ħafna minn l-influenzi tiegħi mużikali kienu rap u hip hop. Anzi għar minn gangster rap biex inkun eżatt, għalija kienet xi ħaġa rivoluzzjonarja ta' rebellu da. Mela s-suġġett taħħiex jien ma fej wieħed qed jitkellem fuq drug deals u gangs u dal-affarijiet fuq it-tfal għax hekk għal-ġeħlu gwaljanza. Tifhem issa forsi minix nagħmel dal-eżempju da, mhux qed nipprova ngħidlek. You don't subject your lifestyle jew l-istil li jogħġbu lilek fuq il-persuna l-oħra, dik il-persuna ovvjament ma tridx, u għandek qed insemmi da għax hemm konsegwenzi. Hemm konsegwenzi ta' mart serju meta jkun hemm ċertu affarijiet biex ma tidħol fil-dax malaj alla jgħodu jiġu bil-paroli mbagħad. Hemm għandek il-konsegwenzi f'kollox bħal promiskuità. Issa jekk tmurx għandna ma' dik, u jekk tmurx ma' meta inti qed tingageja ma' ħafna partners differenti, you're exposing yourself to ħafna martu. STDs. Fil-fatt għandna rekord. Mhux hekk, mhux ovvja, kollox jħammorru. U għad isiru xi parti wkoll Jew kollox jħammorru. bid-droga u sess ħadd Mela, u wara dik volderi. fuq di tal-libertà tal-espressjoni, ovvjament naqbel 100% li għandha titħalla libertà tal-espressjoni anki jekk ma stretament ma taqbelx magħha. Mela. Ġifi anzi palma nagħmlu aħna hawnhekk nistiednu anke minn biex miegħu. Mhux hekk. Għandna problema ta' xejn. Mhux hekk. Tifhem li ħalli ħajt li għandu jgħid, u mbagħad in-nies faħħal mill-aħħar tiddeċidi. Ma mhux tiġi. L-idea tiegħek mhux hekk ma tiġix tara ħalqi. Sewa għax jew kella kif għamlu li għax jien qed ngħid xi ħaġa li inti ma jogħġbok. Aħna għaddejna minna ġifieri, prima persona mhux hekk għaddejna minna li ħadd ieħor għamel qabilna. Mela, mhux hekk Għaddu li Qabel ma jimpurtax. kellhom il-followers. Issa, apparti dik mbagħad ovvjament naqbel illi kulħadd għandu jkollu l-istil ta' ħajja li jrid, jimmandi problema ta' xejn. Assolutament xejn, anzi għandek ħbieb. Mhux hekk. Jiena x'jagħmel fis-sodda l-bniedem ma nitħolx miegħu. Affarijiet tiegħu. Issa jekk għandek nies jiena issa mbagħad hemm fejn ma naqbelx, però fejn u bħalma semmejt inti pereżempju drag queen tmullef fl-iskola tisfa' qudiem it-tfal. Ma għalfejn ma naqbilx. Ma naqbilx għall-fatt illi drag queen hija xi ħaġa entertainment tal-kbar. Huwa stripper, entertainment tal-kbar. Tista' tgħidli. Jiena is-sens loġiku tiegħi tista' tgħidli din il-drag queen ħajjieħdu tfal. Sexualization ta' tfal. Jem tal-im, allora ħodlu stripper. Ma l-istess komment. ħajtallem x'inhu stripper. Mela, mhux tgħid drag queen stripper l-istess. L-istess ħaġa. Imma jekk bħalma l-Amerika jilbsu l-ekim għacċatu xnerġa fien. Xinu l-użu? Xinu t-talim? Li tifel Namma t-tfal għanna ħallu għam tfalu. Għalla jikbru jgħamlu li. Għandek xalfejn. Illi daħħal drag queen ġa skola la 13 snin. Ta' 11, 14, 15. Da ma kienx hemm dak il-kommedjant dak ta' Saint Albert tal-Belt. Kien hemm dal-kommedjant waqfuh. Dak it-teacher. Ma mhux fuq kien da. Mhux libes ta' Mara. Tal-Mario. Ma nafx ismu. Mux libes ta' Mara, ġabuħu fuq il-la fin Malta. Ma mux u libes ta' Mara. Mux u kien. U kien il-ħed tal-skola. Allura ovvjament. Li tamla ġoskola tal-knisja. Volderi. Ti pretendi, imma msomma. Ġifiri, għanna ma nindaħlux. Pala persona, jimma xħan nindaħal. Anzi, naqbes, anzi, bil-maqlub, jien naqbes għad-drittiet daw n-nies. Li jaqpaw jikollom dil-ħajja li għandhom ikollom. Għawalla ħares u kħan xaħat. Illi jgħid li l-ek għall-argument il-bes id-dublet, ħanaqbes kontra l-ek tindaħallux xie l-bes, meta jena għamilt gwerra, u t-tqiba li jemma rix nuħoda, t-tqim nuħodiex, għalla ħan ndaħal dawn, jibsu ma jibsu, jgħamlu li jibsu li jgħidu, juħarġu vitri,
Fara dakom. Eżatt. M'għandix problema, ġifieri ċertu liberalizmu jien naqbel miegħu, imma mbagħad Bata med-deċenza. xejn tħol is-sens. Imma d-deċenza. Ħalli ma tibqax dax. Id-deċenza id-dikinar ġabu kien waħda bit-tanga f'Sardarja l-belt. Ejju. Imma ma kellimx il-pulizija, għandek id-deċenza, għandek l-deċenza għandu jkellmek il-pulizija. Issa ma jkellimx għalfejn. Għax forsi ma nkellemx il-dik biex ma nkellemx il-dawk? Le, imbagħad għal kulħadd hu. Le. Applikar. Alla fil-festa, fil-festa, kulħadd imur il-festa, fil-festa b'mara b'sidera kważi mxarba u bid-nipils jidru. Ta' joħorġu biex-pulsieri dik orrajt. Le, mhux. Tajjeb? Le, orrajt, għax ma jkellmuwiex. Mhux orrajt. Dik il-pulizija ikellem il-marx jispiċċa. Ma jibqax marx wieħed. Fimni, Tajjeb. inti. Għax id-deċenza? Fil-li inti motti. Li inti motti. Id-deċenza. Alla, mara ħarġet bit-tanga da nofspa tal-kabar. Alla mara ħarġet b'għalsijiet daqsek u mux bit-tanga. Hot pants, imma U mara b'nisker daqsek orrajt. Allora, għax m'għandux raġel u menu joħroġ bit-tanga, ċor mux bit-tanga, bil-hot pants il-belt. Jien ma jġobniex, għasin ma jġobok, imma m'għandux joħroġ. Jekk dik toħroġ hemm. Naġġonaj, hemmhekk ikun. Allora Għax għandek id-deċenza u jiġi minnek, il-baħar. Jiġi minnek, mill-autorità. Le, mux jek. Mill-liġi. Inti għandek liġi li 100 metru minn għalija l-bot mill-bajja. Tajjeb, Tilbes. Tiġuni bil-paroli, għax jgħabżaq barra fil-karozza. Mela, allura tittaqbad, jekk l-autorità tkun serja. Minej, tuġġet, ħarku. Ekku, eżatt. Jekk inti qiegħed fil-festa, qiegħed il-monti, qiegħed il-belt, qiegħed jekk inti m'intix deċenti il-bies kif suppost, tħarkek, imma tittaqbad il-kulħadd. X'inkella dak ħajdu lek li il-dawn iwa. Bada jista' jkun hemm ċertu permess. Għall-argument hekk. Isma' jgħid f'parti. Mhux ħallat parti, ma Parti privat. Sorry, parti privat. Jew festa. Il-marċ. Ħanħaltu mal-belt li forsi mort bit-tfal u l-familja. Il-karnival mela orrajt. Il-karnival orrajt, il-marċ orrajt. Amma tagħmel l-Europe Pride le? Ħanajli. L-Europe Pride le? Le, għax għajt t-tejta. Le, ma la tagħmel kollha xu. Allora għadawk li u l-marċ li. Tittata l It applies for everybody. Inti għandek liġa għal-maġistrat. għal-maġistrat. Jena ma nemmen fħadda bil-standard. Le, mhux hekk. Mela mara, għax mara toġobni bit-tanga, mela dik orrajt, tista. Raġel, whatever. Jgħu niprovjera waħda bit-tanga, mill-li wieħed bit-tanga. Le, imma bat il-ġustizja. Il-ġustizja għamja u bilanċ. Ekku. Ġifieri qed naqblu. Dambat għandek il-femministi jridu jħorġu biż-żejżit barra. Jalla jħorġu. Jalla jħorġu. Jalla jħorġu. Jiena dejjem, jiena minnhom kien hemm programm. U qalet waħda minnhom qalet illi għax m'għandniex naħslu l-karozza bżaqna barra l-lest ibda minn għada. Ibda minn għada. M'għamela. Għax li, għax m'għandekx tagħmela. Għawa ħed għamela. M'għandix problema jien. Ġejna down the drain aħna wis. Le, mona fris estrem. Ġejna down the drain. Ħa naqbżu għal domanda oħra. Inti naf li għandek pożizzjoni daqsxejn ibsa fuq l-abort. Speċi. Yes. Issa lik, taqbel li di għandha tibqa' xi nazzjonali jew li hu għandha tindaħal ukoll xiġri. U f'każi eżempju jien naf estremi. Forsi rejp jew anka ċertu mart illum ikunu jafu li ħadet wielet u tmut. Prattikament. Hemmhekk ma tagħmilx eċċezzjoni. Mela. Nibdew pass. L-Unjoni Ewropea bħala sistema kolonjali iridu jimponuha fuq il-Maltin di tal-abort. Avolja hemm maġġoranza sieħa ta' Maltin li huma kontra, mela diġà inti qed tmur kontra r-rieda tal-poplu. Suppose the law of the land is x'tgħidilhaw? Għandha terba. The law of the land is suprema. Marru daw l-erba' bċielaq jibku, again, like Oliver Twist with a bowl of soup, ma dawk il-ġiex kummedjanti ta' MPs li ġa semmejna, again, għadda ma semmejx da, marru hemmhekk bi-slogan vojt li ma nistax ngħidlek x'għandu x'jaqsam għax kif pinġewa kulħadd tuħobb xi ħadd li għamel abort. Ma għandux jaqsam fis-sens. Għax ma qalux imma dak li wettqu. Dak inħobbuh imma ħallija, dik il-mistoqsija tiegħi. Mela, bħala stand kemm nazzjonali u kemm politiku, l-Unjoni Ewropea ma tindaħax f'dawn l-affarijiet. Jekk inti titmor għamilhom itlaqqan ma' donċi Franza. Jew da, jekk għandek xi ixu tittamela. Avolja li kieku jien fuq skala nazzjonali nagħmilha nibbenja dil ħaġa x'aħna nitkellmu għaw fuq til. U semmix reliġjonijiet wostji ta'. Mhux kwestjoni ta' reliġjoni, kwestjoni li inti
All right, mela t-namlu ħafna plejtu fuq għanna l-fkieren. U għaxa għanna ġdak kif il-tates. U ħagħu li saw għandu jkoma, marix għanna għada. Man bat u man. Taħmel preġudizzju mija għax għandu 3 xhur fil-ġuf, għax għandu 5 xhur fil-ġuf, għax għandu 10 xhur fil-ġuf, u għan wieġbek ta' għax da' mis-saba jihdu lit minn hemm bdiet di kollha. U fi żmien, meta beda l-abort fil-1950, 60, whatever, l-Amerika, ma kellhomx it-teknoloġija li għandna llum fejn tara l-baby u kbir kemmu kbir għandna għasek ikun jiġġiela ta' ħajja tiegħu. Mela sewwa, allura jiena għal dan noqtlu. Għax, mela allura jiena bl-istess argument, tifel ta' sena għandi noqtlu għax m'għandux 18. Come on, man, da xi argument bażwi hu. Allura x'jekk inti qed dak u dritt, jiena mbagħad għandi dritt mod ieħor. Allora jiena għall-argument. Inti għandek sitwazzjoni fej forsi koppja. Il-mara rridet tagħmel ar-raġel lieh. Mela il-mara dritt tagħha. Liħor by right. Isma' dak ibni kien jew binti kienet mela nistgħu noqtol għalla it-tabib. Għax la it's a free for all, it's a can of worms. Qed tifhem? Mela jiena nista' jien ma narax l-umanità tal-bej. Mela aħna minn fejn bdejna aħna. Mhux kollha kemm aħna minn hemm bdejna. Mux mizzerrija ma ta' tinta mal-bajda, mux minn hemm kulħadd beda. Ġifieri, di tal-argument Franza down the drain, ġifieri, biex tidħol daħħal fil-Kostituzzjoni u din nafal fejn jagħmlu. Għata, again, l-istess nies li jridu jqerdu l-bdiewa, l-istess nies da. Le, mhux ukoll l-istess. Ġifieri. Kemm sejħa ta' parti liberali. Il-ġensek hu. Għax fl-Amerika ma kien hemm Trump ibbenja. Għed tifimni, ġiviri, u by right, u għandu jkun. Għax jekk ħassa tara l-baby għanna ġol da, għed jġiret għal-ħajtu ma l-azzik, għax jimmutu nista noqtlok. Għax ma tistax tajtaħ. Come on, man. Jien di prinċipju, le, ma absolutli le. Issa, jekk jiġi ta' deformita u da, tax najdlek, mur provajt il-ġenituri, u bimħabba u rispetta, jekk ux l-ozza tajnjom mur għajdu misma, għax ma noqtluħx il-baby tijak, għax tijak deformat. Le, mandek għat joqtlu l-istat, jara oma. Le, laqsu, inti mandekx dritt, dak inti, once li inti, there's conception, dak, billi jena, jekk jena, għarrajt, konduttur ta' xaraban, konti tlajt fuq il-dak tijaj, fil-dak tijaj, u jena għanna mort suicidal, jena mandiġ dritt, għax il-xarabank tijaj, ma nista noqtlok, għax il-xarabank tijaj. Fimt? Inti il-ġisem, ġismi u ġisem ommi, ħriġt minn ommi. Imma, huma ġiex affarijiet separati. Jien minix ommi. Ħriġt minn ommi. Imma jien minix ommi, mela inti hemmhekk. That's not your body anymore. Allora inti sewax, minti xittieħed il-kors naturali ta' ħajtu, allora tneħħilu ħajtu. Ma tarax men. Ma tarax, għalhekk jibes fuq, għalhekk alla issibni hemm isni l-indanna ta' xal-ħajja lest għandna niġġielet jien. Jekk ma niġġielet fuq xejn, fuq għalest li niġġielet. U daw il-Halloween mhux inbilli għalla tal-awbras, jekk iridu jisimgħuni minn hawnhekk, nistenna sa ma jidaħlu l-klinik saw Malta, x'qed tippruvaw timmanipulawha. Stenna sa ma jkun u bil-liġi ta' but you wait and see. You want war, you'll have it. Mela, enti Mario labor. Fuq li naqbel ħafna mal-qal Clint, ġifieri naħseb kważi f'kollox. Ovvjament, jiena fil-prinċipju l-istess naħseb ma' Clint, ġifieri x'minx jien narġa' biex kien il-bajda tiġi konċeputa, inti hemmhekk għandek xi ħadd ieħor. Xi ħadd ieħor, eżatt. Issa toqgħod tgħidli bunch of cells u bunch of hekk u bunch of hekk. Ma interessanix. Jiena minn dak il-ħin mal-conception, inti għandek persuna oħra, issa toqgħod tgħidli my body, my choice. Well, your body m'għandux just your use, m'għandux your by date, m'għandux your side. Issa, fil-każ tar-rejb, kif qal Malcolm, saqsina Malcolm, jiena għas fil-rejb, għax inti, il-punt, il-prinċipju, xorta ħan naqbel. Kobe fjara u il-morning after pill, l-unfol direk il-rejb jak xaħat, testa doħda. U għammek għas ikun hemm il-conception, laqqas ikun hemm il-conception bit-tiġri, ġifieri hemmhekk għandek tista' tuża. Imma l-argument ġifieri li qed iġibu ħafna nies, ġifieri li frejb, jien naf jien smajt nies li għafġiex partiti li sewwa minna li għal-AD u l-Imperium Ewropa illi jaqblu f'ċertu ċirkostanzi mal-abort. Tajjeb, jena, assolutament fuq dik qiegħed gwerra ma' dawżax partiti minħabba l-fatt tal-abort illi jaqblu f'ċertu ċirkostanzi mal-abort. Ġifieri daw ġiex partiti jien. Qiegħed gwerra preċiżament waħda minnhom minħabba l-abort. Ma nistax nippriedka. Ej, immur ma' minn qed jimxi żed.
Ma jistax ikun. Li għadek fjara li għattejt int, pero jien nemmen li daw iż-żewġ partiti iżżal li semmejt inti. Jaqblu, kważi perfettament. Jaqblu Kważi perfettament. pratikament l-istess. Tinsi dan estremi, Ma fuq dik li xju jaqblu. Però l-partit il-kbar jien nemmen li xorta jridu jdaħluh. Mela xinu. Għadhom qed jibżaw ħabba l-voti. Biss għax il-bqija. Xinu. Volderi. Granted. U ma ħajdaħlu għal-ebda l-lejdi u qaslu il-volderi. Jew il-Labor jew il-PN daħlu. Iva, ma jena ma nistax nimxi melki ma xaħat, jekk jen ma naqbex ma labort nimxi ma xaħat, għax li qed jgħid favuru b'xi mod. Tajjeb, jien qatt ma nista' nkun parti mill-lejdi u parti mill-Imperial Europa, għax inkun qiegħed ngħid xi ħaġa kontra nnifsi. Mela qed ngħid gwerra qaddisa fuq l-abort. U ma nimxi ma dan. Nafx tajt. Jiena il-proponents ta' din kollha dawk l-imbarazz tal-Assassins for Choice, għax jiena inti il-krettu tat-tabib, do no harm. Diġà qed tagħmel harm inti. Wara, it's an assassin for choice, għax inti qed titħallas biex toqtol. U daw tal-ħafna da. Anka hemm diskrepanza between AD għax AD full on abortion iridu. Lejla sanna Sandra tit full on abortion. Lejdi mhux qiegħed jgħid full on. Lejdi mhux qiegħed imma mekkem. L-ewwel qal f'ċertu sitwazzjonijiet U ilu l-qala. ma tistax Imma l-partit tal-ADPD mhux qed jgħidek. Hija Sandra li qed tgħidek. Di għalitu ma naqbex miegħu f'xejn kważi, imma Kassola. Kassola ma ħabba fiha l-ħabba. Eżatt. l-kappe again. Jiedem il-mar kontra. Eżatt. Jena għalhekk jiena Kassola wieħed minn dawk li jogħġbuni. Fuq din ħaġa. Għaxam il-prinċipju. Allora kieku jiena qed qiegħed f'partit jien fl-Imperial Europa jew inkella mal-ADPD, jiena żgur ħadd l-barra. Fuq hekk biss. Fuq hekk biss. Ismani, jiena se nitkellem għalija Clint Kallejja u aħna bħala Partit Popolari. Fuq din ix-xu ġifieri għamilta ċara ħafna, jien għamilta ċara Paul, ġifieri aħna kompletament kontra. I commend hemm partiti oħra li huma magħna fuq għad il-biċċa xogħol li huma kontra, qed jaħdmu qatt-tabla ħabel ġifieri. Labba ngħidu. Eżatt, mela nsemmilkom minn hawnhekk guys. Evan, Simon u l-kumplament, skużawni jekk ma semmejtkomx. Ġifieri hemmhekk we commend you u kollox, ġifieri qegħdin fuq l-istess battalja u tagħmlu ħafna xogħol siewi. Però kif qed ngħidlek jiena fuq di għalhekk ma nagħtix b'daqshekk men għax minn hawn jieħdu daqshekk. Daħħal titfaħħom fil-Parlament Ewropew. Daħħal titfaħħom jivvotaw. Dik ħad iġi dil-ħaġa fuq x'ħajjam jivvotaw lil dawn ġis partiti. L-MP mhux Iwa, ma x'ħaj jivvotaw lil partiti. Ġifieri inti bil-vot tiegħek ħad tgħidlu da. Jekk inti ħadet ħajġi l-abort jew jien naf jekk tivvota fuq l-abort ħad ivvota favur dik inti. Hekk ħad tgħidlu. Ħanajlek le. Għax hekk qed jgħidlek isma' jiena favur din. Jiena favur din. Sandra qed tgħidlek ċara, jiena favur l-abort. Mela inti ħad ivvota Sandra, inti ħad ivvota xi ħadd li huwa favur l-abort. Jekk ħad ivvota l-ewwel jaqtaf illi daw it-tlieta. Daħ jaqbel magħha. Jaqbel mal-abort, ma jivvota lek favur. Mhux eżatt. Mhux eżatt. Għax l-istent tal-ewwel u l-istent. Again jemsa nitkellem għall-Imperium Ewropa. Però l-istent jiena l-ewwel smajtu jgħidu we are against abortion. Jiena naqbel bis-abortion. Ma f'ċertu ċirkostanzi. Sandra qalet le, alla kulħadd tejja ħammorru. Sandra qalet il-partit ma qed jgħidek. Hemmhekk hemm ġlieda bejn il-partit Sandra jiena lija, diġà. Jiena ma nidħolx fi għax jiena ħanajdlek jien bi-prinċipju jien ma nidħolx l-MP. Jien kontra l-Unjoni Ewropea, jekk jien kontra l-Unjoni Ewropea, mela ma mmurx bħala MP. Le, no way, issa tajli isma' Faraġ mhux kontra. Ma jena għandi dak il-prinċipju. U mux għet nattakkar ħatti qed joħarx mux jek kolħat għandu l-opinjoni. Ma jena dak, by principle, nibqa naħdem għal-Malta u f'Malta għal-Malta. Ġifri, nista nitkellem għalija, għal-partit li nirrapprezenta u nista nitkellem. U għal-ġens Malti kollox, l-axħar mill-axħar il-ġens Malti. Laburist, nazzjonalist. Il-verità, when it comes to it, kulħadd għandu nepotijiet, kulħadd irid ikollu grandchildren, kulħadd irid ħaġa, kulħadd irid oħra, ħadd ma jrid jara l-nepotijiet tiegħu u l-familja tiegħu maqtulin. Qed tifhem? Sa jiena pjuttost liberali, kif tafu intom. Imma mbagħad fuq dejn jiena estrem. Against extrem. Xi Kull bniedem differenti. L-ideoloġija li tkun left, li tkun right, li tkun ċentru. Ħafna Jien ċertu punti qed insemmi l-ewwel. Ma jfissirx ma naqbelx hemm l-ewwel. Le mhux hekk. Ma jfissirx ma naqbelx hemm Sandra. Ħammul le, naqbel ħafna ma Sandra li tgħidti, u naqbel f'dak li qed f'ċertu affarijiet li qed l-ewwel ma jfissirx ma naqbelx hemm, mbagħad għandi punti. Illi minħabba fihom jien jekk tgħidli jekk il-gvern għall-argument u minnu jagħmel Malta bid-dieb.
Flows kemm trid. Imma mbagħad li jiġi li inti tmur tieħu l-vaċċin bil-fors. Oh, no way. Daqsxejn. No way. Sirnija. Okay, Mela fuq dik sirnija, mela allura fuq tal-abort, jekk ħatejd li għala f'dik ċirkostanza lek No way, sirnija. no way, No way, le, tiġix le. tersaq lejja, fehmdi? Fuq dawk il-punti. Hemm naqra differenza. Issa ħanaqbżu l-aħħar domanda. Mela, jeter hemm ħaġa taqblu intom innej li tpoġġu lill-President When you trash it out u mhux bħala u le mhux hekk. Li bħala President. Ifalli kollox tada. Diffiċli. Le dak problem. Mela, ovvjament issa ħajkonna President ġdejt minn ftit ieħor. Ħadma. Intom taqblu li tkun it-tnejn Isabel Bonnici. Jien naqbel ma żamil. Mela. Issa għalfej taqblu li għandha tkun. Għalmenu jipproponuha. Eżatt, mhux tas-seħħ ta'. O le, mhux Le, le, Forsi ma taċċetta. Mela, l-ewwel santu ħaġa. U naħseb iktar mill ma taċċettax għax mhix laqija mhux ħajpoġġu. Eżatt. Daħat ma ħajpro. Isabel uriet kuraġġ, determinazzjoni u għalija, man, it's what a mother is all about for her son, għalijek ma doesn't conceive għalija jien tal-abort. Imma insomma, biex tara, fejn tasal l-mħabba tal-om għal-bina. You know, ġifiri di, marret, issa di, jek musseja zbal korreġuni. Il-background taħħa Labor, huma Labor, jek musseja zbal. Ma nafx jien xini. Ma naqk ma nali, Ma kienu qalu lajdu tek kienu. Marret kontra kollox di, ġustizzja u kellu jkun. Allora jiena, meta daw għet jikkonsidraw ma nafx kemm il-komedjant u whatever biex jitellaw bħala president, m'għandix jien nonor għal Dilmar għal jien bħala Malti nħares li asma. I have a certain respect and a certain awe for you. M'għandix jien allura ngħid isma' għax ma titfawx lila bħala da, hemm għalfejn naqgħu fil-partiġanizmu. Għax il-PN li ħabba fih, il-Labor li ħabba fih. Come on, man. You know, bħala mara, why can't we honor our own people, man? Għalfej bil-forsi jiseletti minn nies li dejjem l-istess ħaġa, men, dejjem l-istess nies, dejjem l-istess da. Però taqblu li taħseb di ħadd ma ħajjennu minnaħħa. Għax dej. U riet li bil-Malti ma tinxtarax. Xi ħaġa rari f'dal-pajjiż. Allura. Jien naqbel. Ovvjament mhux ħajjennominaw. La naqgħu għażoħra. Naqbel li jipproponuha, almenu jipproponuha, ma ċerta xejn ma nafux. Dik ħaġa oħra. Mhux hekk dik. Però anke naħseb jiena għall-Kurjanza, naħseb tajjeb li. And we raise the issue, man. We raise the issue. Naħseb il-Partit Nazzjonalista naħseb għandu jieħu vantaġġ. Li jissa Tafxiex. iċ-ċoċ Tafxiex. Għamlu xie. ta' tutersi. Ma insomma. Ngħidu li ura. Għax mala jgħodu mbagħad jgħodu jgħidu tal-Labor għax ħarġet ma' nazzjonalisti u mhux whatever. Aħjar ma jagħmlu da. Għax ma nindirizzawiex bħala poplu without any prejudice u minar bias la ħaġa għazor bħala Maltija, bħala persona li għamlet differenza f'dal pajis. Nemmen. Għamlet differenza dak il-mod. Għamlet differenza enormi u esemni dak li għal Ministru li ħajamel it-tibdiliet, per esempio, għall-avukati ħajkunu bxejn għannis li jkunu għedin jibnu maġambom. Dik waħda minnom. Ħafna naqbel maqqa ġiviri din. Issa kjamilom xew li għan. Il-paroli għal-fatti baħem kombati. Għax semmejna l-Isabella għax tant ħadmet. Imma ma ninsewx il-vittmi l-oħra ta' Mirjam. Għara kamilu msiru. Jinara kemmitu nis. Ma ħadmet. Ma ħatma mill-li għamlet. Le, mux jek. Jiqlajt it-tajjir ta' wara li ħriġda u mar kowtanku kif għalli għax ġabuni lavim Malta. Forra ċejn ġabuni tajjir. Ejja, ma l-għal ġabuk tajjir. Għalmenu, għal-darbe. Pero il-tajjir li lajt. Jistaw jgħidu normali. Freedom of speech. Eżatt. Imma insomma, men, dik il-raġuni, naħseb, binna u ħadna spunt fej, ħafna. Iktar minn debate, naħseb li miex debate, naħseb li diskussjoni. Diskussjoni bida differenti. Naħseb li qed naraw ħafna affarijiet minn punt differenti. Eżatt. Imma ġifieri ħafna punti li jenna minn ikun ġenwin fil-ħseb tiegħu. Jista' jkun ma jaqbilx, imma jibqa' miexi fid-direzzjoni. Ovvjament il-problema li ħafna nies li mixtrijin dik ir-realtà. Mela x'inhu. Foldri minn kollhom kien. U daw bil-Malti bijaw dak kollu li għal flus biss u d-diemek. Dik. Poplu minn hemm ta' Mela, nirringrazzjakom tal-li. Thank you, Malcolm. Thank you, Mario. Lejla. Grazie ħafna. Unħeġġeġ il-telespettaturi biex jerġgħu jarawna l-ġimgħa d-dieħla wkoll. Grazzi ħafna.